illum il-ġurnata minn insabu 10 tiem il-bot mid-deċiżjoni li l-poplu jritieħu, aħna l-uniku partit, il-Partit Laburista dal-Moviment, l-uniku naħa, illi fil-verità għandha pjan li tista' tikkritikana dwaru, tista' ma taqbilx dwaru, ma l-uniku pjan illi huwa ġi ippruvat, huwa realistiku u tressa l-qudiem il-poplu. Jekk irridu politika pożittiva, jekk irridu a break, clean break with the past, illi ma nibqgħux bil-politika tal-aħmar u l-blu imma immorru biex nibnu fuq it-tajjeb illi sar f'dawn is-snin anka minn dan il-gvern u nbidlu l-affarijiet illi hemm bżonn li nbidlu f'pajjiżna li nużaw l-aħjar talent illi ma jkunx gvern ġdid ma jistax jkun gvern ta' nofs poplu ġewwa u nofs poplu barra imma jkun gvern ta' poplu wieħed magħquud ta' stil ġdid ta' politika illi tħares toħloq mhux biss xogħol imma xogħol li jkun aħjar, xogħol li jkun aktar produttiv, xogħol li permezz tiegħu u liedna nkunu nistgħu mmexxuhom aktar il-quddiem. Li konna edukazzjoni fejn mhux biss ninvestu fl-iskejjel imma ninvestu fl-għalliema għax l-edukazzjoni hija t-titwila li nistgħu nagħtu fil-futur ta' dan il-pajjiż. Servizz tas-saħħa fejn ma ngħidux illi għandna l-flus żejda imma l-flus nużawhom biex intemmu darba dejjem il-waiting list. Hemm skeda ċara ħafna dwar kif ħajorħsu l-kontijiet għal min bliema mod minn meta. Sfortunatament minnaħa tal-gvern preżenti, l-unika ħaġa li għandna hija ħejsi ħafna li ħajorħsu l-kontijiet bil-lejl bejn 6% u 27% ma nafux minn meta u ma nafux ħajġri binar. Din hija parti mill-għażla li għandu qudiemu l-poplu. Għażla serja ta' sistema ta' enerġija u pjanta enerġija fejn naqilbu għall-gass u nkunu qegħdin nimxu l-quddiem lejn it-triq sostenibbli u fil-verità more of the same.